Il-poplu Malti għamu azzjoni għax resilienti għax mhux beżan minn dawn il-momenti inbena stat ta' poplu li għamal ġustizzja. Saħaq dan l-Speaker tal-Kamra ta' Deputati Anġlu Farrugia fil-jum li fih tfakru dawk li ħallew ħajjithom fris il-poplu Malti u spjega li fis-7 ta' Ġunju 1919 Malta nbidlet u bdiet tiġi rikonoxxuta bħala pajjiż li lest iqum biex jara li drittijiet tiegħu jiġu osservati. Anġlu Farrugia jinsisti li l-membri parlamentari tagħna llum il-ġurnata qegħdin fejn edin minħabba li Maltin bħalna inqatlu sabiex jaraw li jkollna rappreżentanti Maltin għal Maltin fi żminijiet kolonjali. Fil-messaġġ tiegħu Anġlu Farrugia spjega wkoll li bħala President tal-Kamra jrid jibqa' jinsisti li hemm bżonn tiġi introdotta proċedura parlamentari sabiex jingħata rimedju li ċittadin meta jħoss li membru parlamentari jkun abbuża mill-privileġġ parlamentari tiegħu. Iżda fuq kollox wassal appell qawwi dwar id-dikjarazzjonijiet tal-assi li Robert Abela u l-Gvern tiegħu qed jibqgħu jżommu mistura. Qed tirreferi għal fatt li wasal iż-żmien illi żewġ naħat tal-Kamra, Gvern u Oppożizzjoni, flimkien jaraw x'emendi hemm bżonn li jsiru flat dwar il-standards fil-Repubblika u wkoll fil-kodiċ tal-etika għal membri parlamentari u għal ministri u segretari parlamentari li jinsabu annessi mal-istess liġi. L-emendi għandhom jirriflettu wkoll l-rakkomandazzjonijiet tal-OECD marbuta mad-dikjarazzjoni tal-assi li tinkludi il-membri parlamentari, inkluż allura il-membri tal-Eżekuttiv. Rakkomandazzjonijiet li deġa saru f'rapporti preżentati lili bħala Speaker waqt li għad li kelli mal-OECD u oħrajn. L-Speaker Anġlu Farrugia insista li hemm ukoll bżonn ta' riformi dwar l-investigazzjonijiet li jsiru min-naħa tal-Kummissarju għall-Standards sabiex l-eżitu ta' dawn l-investigazzjonijiet ikunu dejjem aktar rispettati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Fil-messaġġ tiegħu appella wkoll għal paċi fl-Ukrajna filwaqt li insista għal paċi dejjem u ġusta. Intantu tkellem dwar kif preżentament f'Gaza dejjin atroċitajiet kbar b'konsegnijiet tal-ikel li jispiċċaw qatt ma jaslu fl-art Palestinjana dan fost ġuħ u aks kbir. Kien għalhekk li appella sabiex dan l-imblokk immedjatament u jgħid li bħala Parlament Malti ser jibqa' jitfa' pressjoni sabiex jiġu mħarsa id-drittijiet ta' dawk l-aktar vulnerabbli u finalment appella wkoll fisem il-Parlament ta' Malta sabiex l-Istat Palestinjan jiġi rikonoxxut mill-Gvern Malti. Intant waqt iċ-ċerimonja ta' 7 Ġunju sar ukoll is-salut ta' dunur il-vittmi ta' dawk l-irvellijiet Emanuele Attard minn Taslima, Lorenzo Dajer mill-Birgu, Carmelo Abela mill-Belt u Giuseppe Bajjada minn Għawdex. Fit-tmiem iċ-ċerimonja saret għid tal-fjuri fuq il-monument ta' 6 Ġunju mill-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech.